Jiem biss wara li l-Partit Nazzjonalista tilef il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta qed jaħsibha bis-serjetà biex ibih il-każin li għandu fil-kapitali. Mkejjem fid-Dar Ċentrali qalu mal-Gazzetta Kulħadd li l-pressjonijiet finanzjarji huma kbar wisq u permezz ta' trust li nħoloq bilan li jkun immaniġġjat il-bejħ tal-każini tal-Partit Nazzjonalista bdiet tkun esplorata din il-possibilità. Jirriżulta li l-pjan kien li kollox jinħadem bil-kwiet u b'mod li l-inqas jagħti fil-għajn anke għax il-kap Adrian Delija bħalissa m'għandux bżonn aktar pressjonijiet milli diġà għandu. Iżda nies mill-istamperija bdew imexxu l-kelma dwar kif minkejja li Delija wieħed se jwaqqaf il-bejħ tal-każini se jerġa' jagħmel mod ieħor billi jinbih il-każin tal-Belt. Ta' madwar Delija qed jgħidu li jdejhom marbuta għax l-eks kap Simon Busuttil u l-eks segretarju ġenerali Rosette Take ħallew diżastru finanzjarju li qed iwassal biex il-kap ikollu jagħmel dak li ma jridx. Dikjerazzjoni li ma tantx jidher li se twaqqaf lil dawk li jridu jimminaw lil Delija anke għax favurihom għandhom l-argument li hu kien wieħed mod ieħor. Il-każin fil-Belt ukoll kien fil-lista ta' każini li se jinbiegħu iżda mbagħad ittieħdet deċiżjoni li l-partit ma setax jitlaq każin bit-tradizzjoni fil-Belt Kapitali biex issa il-Partit Nazzjonalista spiċċa mhu jeskludi xejn. Intant ġie deċiż li każin ieħor li se jinbih ikun dak ta' Birzebbuġa, imniżżel fil-Patria Trust bħala wieħed li għandu jinbih. Il-Gazzetta llum irrappurtat li dan il-każin li tħalla fi stat ħażin għal ħafna snin se jinbidel fi blokka appartamenti. Mistoqsi dwar dan mill-Gazzetta, is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Clyde Puli ikkonferma dan il-bejħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.